Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Araw x'sibt. Għadni kemm sibt dan il-boots fuq il-kamra tal-bejt. Perfett tal meta tagħmel xi ħalba xita. Nista' mmur naqbes fl-dajjar u saqajja jibqgħu nixfin. Imma sten ħej. Boots wieħed mhux biżżejjed biex nilbes f'saqajja tnejn. Hillajs xi ġrali. Tajt min jista' jgħinni. Ara x'kombinazzjoni, in-numru 2. Naħseb li jekk ngħid dik il-kelma maġika, in-numru 2 ikun jista' jgħinni. Ħanara. Par, Iva, sewwa ħsibt 1, 2. Grazzi numru 2. U ħanaraw kif inkiteb in-numru 2. Induru u ninżlu l-isfel. Nieqfu u nimxu dritt. Ejja ħanerġgħu nippruvaw. Induru u ninżlu l-isfel. Nieqfu u nimxu dritt. 2. Par żarbun. Par ingwanti. Par kalzetti. Par għannej. Par fisser 2. Kemm jiena ferħana bil-boots tax-xita. Issa hekk għandi par. Par ifisser 2. Pereżempju, par għajnejn. Par ingwanti. U par kalzetti. Dawn dejjem ikunu 2. Ara x'kombinazzjoni, żewġ tiqżieqes. Daw qishom jixbħu lil dawk il-qżieqes tal-istorja. Intom tafuha l-istorja ta' 3 tiqżieqes. Imma sten ħej, ma nistgħux ngħiduha jekk ma jkunx hawn it-tielet wieħed magħna. Ara fejnu, kien għadu ġej, donnu ejja jimxi. Melissa hekk għandna 1, 2, 3. U kif jinkiteb in-numru 3? Induru dawra u dawra oħra. Ejja ħanippruvaw flimkien. Induru dawra u dawra oħra. 3 tiqżieqes. Kollha rridu jibnu dar. Wieħed ejja jimxi u xtara ftit tiben biex jeħles. L-ieħor xtara ftit injam u l-ieħor xtara l-knatant tal-ġebel. U hekk bnew dar ftit il-bogħod minn xulxin. Kien hemm lupu kattiv li rrid jaqbad lill-qżieqes. Meta wasal fejn id-dar tat-tiben, nefaħt l darbiet u d-dar waqgħet. Il-qasqus ġera għand ħuħ li kellu d-dar tal-injam. Il-lupu wasal hemm ukoll. Nefaħt l darbiet u d-dar waqgħet. Anzi, il-qżieqes irnexxilhom jaħarbu u jmorru għand ħuħ li kellu d-dar tal-ġebel. Il-lupu wasal hemm, nefaħt l darbiet. U reġa' nefaħt l darbiet oħra. Imma kien kollu ta' xejn, għax id-dar kienet mibnija tajba u soda. Kemmu tajjeb li tagħmel l-affarijiet bil-galbu u bil-ħsieb. Irridu nqablu in-numru li għandna fuq il-lemin mal-oġġetti li hemm fuq ix-xelluk. Tridx narawhom flimkien. Mela, hawn għandna ftit injam, lupu u xi ġebel. Fuq in-naħa l-oħra għandna n-numru 1, in-numru 2 u n-numru 3. Ejja noddu kemm hawn injam. 1, 2, 3. Għandna 3 biċċiet injam. Mela rridu naqduhom man-numru 3. Issa, kemm il-lupu għandna hawn? Ekku, għandna lupu 1 biss. Jifdal l-aħħar set, il-ġebel. Ejja nodduhom. 1, 2. Għandna 2 ġebliet. Mela rridu naqduhom man-numru 2. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqa'
Ciao!